First of all, I am pleased to welcome the President of the European Commission, Ursula von der Leyen, to our European Parliament for the annual State of the European Union address. It is also very much a special honor to have Olena Zelenska with us on this important day. Never before has this Parliament debated the state of our Union with war raging on European soil. This is not only a war unleashed by Russia against Ukraine. This is also a war on our energy. It's a war on our economy. It's a war on our values. It is a war on our future. It is about autocracy against democracy. And I stand here with the conviction that with the necessary courage and with the necessary solidarity, Putin will fail and Ukraine and Europe will prevail. We need fiscal rules that allow for strategic investment while safeguarding fiscal sustainability. Rules that are fit for the challenges of this decade. And therefore, in October, we will come forward with new ideas for our economic governance. Some might say this is not the right time. But if we are serious about preparing for the world of tomorrow, we must be able to act on the things that matter the most for people. And as we are serious about a larger union, we also have to be serious about reform. So as this Parliament has called for, I believe the moment has arrived for European convention. U dawk il-kummenti tal-President tal-Kummissjoni Ewropea Ursula von der Leyen fid-diskors dwar l-istat tal-Unjoni Ewropea fi-Strasburgu tajna bidu għal dotiju l-ewwel wieħed minn din is-sensiela ġdida. Matul dan il-programm mhux biss nerġa' naħarsa lejn il-punti ewlenin li semmiet il-President tal-Kummissjoni immanka noħdu reazzjoni ta' diversi Maltin. Europarlamentari immanka l-aktar uffiċjal oli Malti fil-Kummissjoni Ewropea. Il-kap tas-segretarjat tal-Viċi President tal-Kummissarju tal-Unjoni Ewropea Siwizza, li huwa Dr. Colin Scicluna. Qatt ma ltqajna miegħu f'dan il-programm, illum ltqajna miegħu hawnhekk f'dar l-Ewropa biex jitina l-ewwel reazzjoni tiegħu għad-diskors tal-President tal-Kummissjoni. Min xi xkont sorpriż l-aktar mill-diskors li għamlet il-President tal-Kummissjoni? Il-fatt li bdiet pereżempju fuq l-Ukraina u fuq il-gwerra fl-Ukraina ma kulħadd kienet jistennija. Anke għaliex l-effetti tal-gwerra huma sinifikattivi ħafna. Però jekk kien hemm ħaġa li kienet sorpriża naħseb għal ħafna nies, kienet il-fatt li il-President tal-Kummissjoni ħarġet b'mod apert ħafna favur l-idea li jkun hemm konvenzjoni Ewropea biex inħarsu lejn it-trattati Ewropej biex naraw fejn hemm bżonn illi naġġornaw it-trattati Ewropej. You have given courage to a whole nation. You have given a voice to your people on a global stage. You have given hope to all of us. So today we want to thank you and all Ukrainians. Glory to a country of European heroes. Slava Ukraini. Sa issa il-Parlament Ewropew kien qed jitlob din il-konvenzjoni b'mod pjuttost b'saħħtu. Hemm diversi stati membri uħut huma favur, uħut huma bierda, uħut huma kontra. U s'issa l-Kummissjoni kienet qed tirrifletti. Però wara li rajna dak li ħareġ mill-konferenza dwar il-futur tal-Ewropa, kien hemm diversi affarijiet li ċ-ċittadini qegħdin jitolbu li għandhom bżonn illi nħarsu lejn it-trattati u naraw x'għandna nagħmlu biex naġġornawhom daw it-trattati. Allura tidher din il-pożizzjoni li iva. Issa huwa l-moment illi mmorru għall-konvenzjoni u nħarsu l-qudiem u naraw kif nistgħu naġġornaw daw it-trattati tagħna. Għal min mhux daqshekk familjari mal-Unjoni Ewropea u kif taħdem u t-trattati x'inhuma, kif tista' tispjega li ħajkollna konvenzjoni li tista' tirriforma l-Unjoni Ewropea b'mod legali kif nafu għallum?
Fil-fatt, huwa veru li għandna tendenza li nużaw lingwaġġ li mhux neċessarjament faċli li jinftiehem, imma fil-verità mhumiex affarijiet daqshekk diffiċli li wieħed isegwihom. Il-trattati, il-fatt huwa li l-Unjoni Ewropea huwa grupp ta' pajjiżi u l-pajjiżi meta jagħmlu ftehim bejniethom jagħmlu trattat. Issa dawn it-trattati Ewropej huma l-bażi, huma s-sisin, nistgħu ngħidu huma ishom il-Kostituzzjoni sa ċertu punt tal-Unjoni Ewropea. Jiġifieri hemm ir-regoli li skontom nistgħu naġixxu, nistgħu nieħdu deċiżjonijiet flimkien. Però hemm diversi parti minn dawn it-trattati li għadhom ġejjin mill-bidunet. Pereżempju, l-istituzzjonijiet, il-mod kif nieħdu deċiżjonijiet, mhux kollox imma parti importanti minnha. Għadu nfassal fuq meta l-Unjoni Ewropea, kienet għadha komunità Ewropea dak iż-żmien, ta' sitt pajjiżi. Allora tista' timmaġina li llum qegħdin 27, dawn il-metodi mhumiex daqshekk adattati għall-Unjoni li għandna llum. Barra minn hekk, bil-modija ta' żmien, hemm ħafna iktar suġġetti li l-Unjoni Ewropea għandha kompetenza, għandha l-possibilità li taġixxi bħala Unjoni Ewropea. Però jekk nieħdu pereżempju eżempi tas-saħħa. Okay? Is-saħħa mhijiex kompetenza Ewropea, hija kompetenza tal-Istati Membri. F'ħafna pajjiżi terġa' mhijiex kompetenza nazzjonali, hija responsabilità tal-ibliet, tar-reġuni f'dak il-pajjiż. Qabel ma kellna l-pandemija tal-COVID, ftit konna nitkellmu dwar kooperazzjoni fis-saħħa, imma f'daqqa waħda għax kellna kriżi ta' dik il-proporzjonijiet. Mhux biss sibna l-mezz ma fiċċejna l-mezz illi naħdmu flimkien, pereżempju meta nxtraw il-vaċċini, daw ġew nxtraw mis-suq internazzjonali, però mill-Unjoni Ewropea f'isem l-Istati Membri kollha. Ġifieri għal dik ma kienx hemm bażi diretta fit-trattat, imma l-Istati Membri, l-gvernijiet, ftehmu bejniethom li għandhom jaġixxu b'dan il-mod flimkien. Ġifieri hemm diversi eżempji bħal din fejn jekk ikun hemm konvenzjoni, inkunu nistgħu nħarsu jekk hemmx bżonn, jekk hemmx lok illi nagħtu dawn il-poteri, dawn il-possibilitajiet lill-Unjoni Ewropea. Il-President tal-Kummissjoni Ewropea għamlet id-diskors lill-Europarlamentari, preżenti wkoll l-Europarlamentari Maltin. Aħna staqsejna għar-reazzjoni ta' uħud minnhom. Ħadraw x'għalulna. Fid-diskors tagħha dwar il-qadda tal-Unjoni. Il-President von der Leyen kella żewġ għanijiet. L-ewwel għan kien dak li terġa' tikkonferma l-appoġġ tal-Ewropej għall-Ukrajna fl-attakk li qed issofri mir-Russja. U t-tieni għan tagħha kien dak tsalli tikkonforta u turi lill-popli Ewropej tagħtihom serħan il-moħħ dwar l-enerġija u l-prezz tagħha fix-xhur li ġejjin. Kif ukoll is-sigurtà tal-enerġija fiż-żmien li ġej. Biss għalkemm ippreżentat il-pjani tagħha għal dan, xorta għadha tiddependi mir-rieda u mid-deċiżjonijiet li qed iridu jieħdu il-membri kollha stati tal-Unjoni Ewropea. U din se tkun ħaġa mhux daqstant faċli għax quddiemhom se jkollhom ħafna għażliet iebsa li von der Leyen tista' tgħinhom biex jieħduhom, imma ma tistax tiddeċidi għalihom. Rigward l-enerġija huwa minnu li ma nistgħux nibqgħu niddependu minn pajjiż jew sors wieħed kif għamilna s'issa. Rridu ninvestu iktar fl-enerġija rinnovabli fil-waqt li nżommu f'moħħna realtajiet differenti ta' membri stati diversi biex ma nħallu lil-ħadd jaqal lura. Ukoll importanza ta' mekkaniżmu mandatorju li jassigura solidarjetà bil-fatti mal-pajjiżi fil-frontiera bħalna fil-qasam tal-migrazzjoni, xi ħaġa li għadha mhux qed issir s'issa. Punti validi, imissa ċ-ċittadini Ewropej jistennew li da diskors politiku jinbidel fazzjonijiet fattibli biex ma nħallux li ċ-ċittadini tagħna speċjalment dawk vulnerabbli iħarsu l-prezz qares huma. Naħa minnhom nemmen il-Kummissjoni Ewropea mexxiet il-qudiem numru ta' proposti li huma tajbin, il-capping tal-profitti tal-kumpaniji multinazzjonali fil-qasam tal-enerġija, li huwa xi ħaġa importanti sabiex nistabilizzaw il-prezzijiet. L-investiment fejn ħajjidħol il-hydrogen hija xi ħaġa importanti wkoll u settur ta' enerġija importanti sabiex fl-aħħar mill-aħħar fuq bażi Ewropea nkunu indipendenti mhux biss mir-Russja imma wkoll minn pajjiżi terzi fejn jidħol importazzjoni tal-enerġija. Imma nemmen li nistgħu nagħmlu aktar u nistgħu nagħmlu aktar fejn għandu x'jaqsam il-qasam soċjali.
u ċarli hemm bżonn ta' Kummissjoni Ewropea ħafna ter soċjalista. Kummissjoni Ewropea li tinvesti fil-poplu Ewropew, fil-poplu Malti Għawċi, fil-popli tal-pajjiżi l-oħrajn kollha tal-Unjoni Ewropea, għaliex għandna sitwazzjoni bħalissa bra preċedent fejn qegħdin naraw l-anzjani pereżempju li qed ikollhom jażlu bejn li jixxu l-mediċina jew jixxu l-ikel. Il-familji illi ma jistgħux jinvestu fit-tfal tagħhom bħalma daqs kemm kienu jagħmlu qabel. L-istudenti li qed jaraw tnaqqis fl-investiment fihom u ż-żgħażagħ li qed jonqsulhom l-opportunitajiet. U aħna għandna ngħidu li l-Kummissjoni Ewropea għandha anke timxi fuq l-eżempju tal-Gvern Malti fejn jinvesti fil-poplu, ikabbar l-ekonomija u jinnaqqas il-qatt. Bekk ġiena fit-tmien il-programm ta' din il-ġimgħa. In-ġimgħa dieħla se nitkellmu dwar aħbar importanti ħafna li tħabbret il-ġimgħa li għaddiet. Il-Partnership Agreement bejn Malta u l-Kummissjoni Ewropea. Fi klima aktar sempliċi, aktar minn 800 miljun euro li Malta se tkun allokata li tuża fondi ta' koeżjoni matul l-erba' snin li ġejjin f'dan il-programm tal-budget tal-Unjoni Ewropea. Imma dwar dan f'dotiju tal-ġimgħa d-dieħla. This is Europe's spirit, a union that stands strong together, a union that prevails together. Long live Europe. Thank you.